Fi żmien li fih il-Parlament qed jiddiskuti l-abbozz ta' liġi dwar il-prevenzjoni tal-korruzzjoni fl-isport, Team Sport PN u d-Deputat Nazzjonalista Rajin Kallus is-sibt fil-Lukand Excelsior se jorganizzaw konferenza nazzjonali dwar il-prevenzjoni tal-korruzzjoni fl-isport bit-tema Stop the Fix, Fix the Threat għal sport nadif. Lan tal-konferenza hu li toħloq dibattitu dwar proposti li għandhom jiddaħlu fil-liġi qabel ma din tidħol fis-seħħ. Din il-konferenza nazzjonali hija t-tieni inizjattiva li qed torganizza Team Sport PN f'kampanja ta' dialogu wara l-eżibizzjoni li ġiet inaugurata fil-Parlament u li se tibqa' għaddejja sal-ġimgħa 27 ta' April fejn il-fotografi kienu taw il-kunsens tagħhom biex ir-ritratti jinxtraw b'donazzjoni għad-Dar tal-Providenza. Matul il-konferenza nazzjonali se jiġu diskussi 4 temi li huma l-edukazzjoni bħala prevenzjoni għal korruzzjoni fl-isport, id-dinja tal-betting, id-disciplina tal-futbol u l-perspettiva ġurnalistika. Din id-diskussjoni se ssir bil-parteċipazzjoni ta' edukaturi, psikologi speċjalizzati fl-isport, rappreżentanti tal-Kumitat Olimpiku Malti, letturi mill-Istitut tal-Edukazzjoni Fizika u Sport tal-Università ta' Malta, membri tal-Parlament Ewropew, rappreżentanti mill-Malta Gaming Authority, flimkien ma' operaturi fis-settur tal-betting, ġurnalisti, politiċi, kif ukoll uffiċjali tal-federazzjonijiet u l-assoċjazzjonijiet sportivi. Il-konferenza se tkun indirizzata wkoll minn esperti barranin, fosthom espert mill-Europol li se jitkellem dwar l-għajnuna li tingħata lil pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni fl-isport billi tiffaċilita l-kollaborazzjoni bejn il-pajjiżi. Kelliema oħra distinti se jkunu d-direttur tal-integrità tal-Assoċjazzjoni Spanjola tal-Futbol, La Liga, u l-Malti Bjorn Vassallo li hu d-direttur tal-Assoċjazzjonijiet tal-Membri Ewropej tal-FIFA. Kif qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waqt l-inaugurazzjoni tal-eżibizzjoni tar-ritratti fil-bini tal-Parlament, il-Partit Nazzjonalista jinsab impenjat biex jolli l-isport il-fuq mill-partiġaniżmu politiku. Għalhekk Team Sport PN stiednet ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima biex indirizza l-konferenza flimkien mad-Deputat Nazzjonalista Rajin Kallus li se tingħalaq mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija.